Fit-23 ta' Diċembru tas-sena 1997 is-surġent Adrian Lija kien qarraq bil-pulizija illi qabeż jom filma friżat biex isalva mara milli tereq. Ta' dan huwa kien ingħata midalja tad-deheb għas-suppost eroiżmu li wera iżda mbagħad ittieħditlu meta xi ħadd kixfu li gideb. 10 snin wara huwa ngħata promozzjoni ta' surġent, iżda ftit ta' żmien wara spiċċa ġie mżeffen u implikat f'każ serju ħafna. Sallum il-qtil ta' Nicolas Azzopardi li telef ħajtu l-isptar wara ġrieħi serji li ġarrab meta kien taħt il-kustodja tal-pulizija għadu mdawwar b'sensiela ta' misteri illi ħadd ma ta' spjega tagħhom. Lija ngħat li kien fost l-aħħar persuni għassa ma' Nicolas Azzopardi qabel ma dan instab mitluq kważi għal-mejjet taħt id-depow tal-pulizija. Issa ħareġ li fl-istess żmien huwa kienet jiġi investigat mill-pulizija fuq serq ta' flus li jkun ġew elevati minnha konnessjoni mal-lob klandestin. Il-ħamis is-surġent Lija tressaq il-qorti akkużat li bejn Marzu tas-sena 2006 u Marzu tas-sena 2011 huwa seraq ma' 30,000 euro fi flus li l-pulizija kienet ġabret minn lob klandestin. Fil-qorti Lija wieġeb mhux ħati u ngħata l-libertà proviżorja taħt qatt ta' kundizzjonijiet. L-investigazzjonijiet tal-pulizija tmexxew mill-ispetturi Fabian Fleri u Melvin Camilleri.